Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg appella lil Prim Ministru Robert Abela biex jiddiskutu l-ħatra ta' prim imħallef ġdid. F'attività politika fil-Belt, Dr. Borg sostna li les li jiltaqa' ma' Dr. Abela nħadd stess u lest jgħaddi aktar minn isem wieħed għal prim imħallef prospettiv. Fisser li rwol bħala kruċjali għax qal li jkun min ikun fil-gvern xorta se jibqa' jservi fl-aħjar interess tal-ġustizzja Maltija. Tenna li l-Prim Ministru kiser dak li skontu kien qbil ta' konfidenzjalità u qal li din il-kariga m'għandix issir ballun politiku u li għandha ssir għażla xierqa għal pajjiż. Dwar l-iżviluppi ġeopolitiċi Dr. Borg oġġezzjona għat-dħul ta' Malta fil-Bord ta' Paċi stabilit minn Donald Trump. Irrimarka li kieku ma kienx deputat nazzjonalista nistaqsa dwaru kieku ħadd ma kien jaf li Malta rċifiet stedina. Sostna li mhux kondu li pajjiżna jkun fil-bord u li anke esponenti laburisti esprimew oġġezzjoni. Irribatta li l-Prim Ministru ma jistax juża n-newtralità kif jaqbel lilu u għal daqstant qal li jrid li ssir diskussjoni dwar dan fil-Parlament. Qal li waqt li għan-negozjanti Maltin il-Gvern għamel fond ta' €1,000,000 jekk Malta tidħol fil-bord il-ħlas se jkun fermola. Dwar il-pożizzjoni tiegħu fuq Trump li kien esprima qabel ma sar kap tal-Partit Nazzjonalista u qal li dak iż-żmien iċ-ċirkostanzi kienu differenti. Spjega li bħalma jemmel li l-Partit Laburista għamel affarijiet tajbin bħala gvern, jemmel li Trump wettaq affarijiet li kienu tajbin iżda llum iċ-ċirkostanzi nbidlu. Insista li bħala pajjiż irridu nissalvagwardjaw il-valuri Ewropej u li l-Partit Nazzjonalista mhux se jħalli li l-Gvern ixekkel ir-relazzjoni mal-Unjoni Ewropea. Mistoqsi dwar jekk jemmiex li mara għandha tintbagħat il-ħabs għax tkun instabet ħatja li għamlet abort u qal li ma jaqbilx li mara għandha tmur il-ħabs. Iżda qal li kull każ għandu jitqies u jiġi evalwat għalih. Qal li l-Partit Nazzjonalista għadu se jibqa' favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt. Dwar l-istħarriġ tal-femma pubblika Dr. Borg qal li hu daħal biex jirbaħ l-elezzjoni ġenerali u li mhux se jieqaf sakemm jilħaq dan it-tragward. Qal li s'issa ġew ikkonfermati madwar 30 kandidat għall-elezzjoni ġenerali, qal li għadu mhux konfermat f'liema distret se jikkontesta li fawdex. Dwar il-karika ta' viċi kap qal li biex jinsab persuna hemm proċess twil li jirrikjedi elezzjoni interna u qal li għadu mhux ċar meta din se ssir b'elezzjoni ġenerali wara l-bib. Dwar it-turiżmu qal li Malta trid tibqa' tattira aktar turisti ta' kwalità fil-belt iżda żomm id-disciplina biex ma jtelfux lir-residenti. Qal li Gvern Nazzjonalista jżomm is-sussidji tal-enerġija u jsib alternattivi biex il-kontijiet jibqgħu baxxi. L-istess fil-pensjonijiet u l-istipendji li qal li se jibni fuq it-tajjeb li jagħmel Gvern Laburista. Qal li Gvern Nazzjonalista ġdid mhux biss iżomm it-tnaqqis fit-taxxa għal ġenituri iżda jsaħħaħhom miżuri ġodda fosthom dik tal-Parent to Tax Bracket. Dr. Borg qal li kieku din il-miżura ġiet implementata, koppji Maltin u Ewropej kienu jkollhom €8,500 fil-but fuq it-tieni wild. Dwar il-ħaddiema barranin qal li fl-ewwel 100 jum mindu jkun Prim Ministru se jippubblika market study biex jara liema setturi għandhom bżonn il-ħaddiema barranin.